Minkejja l-weda elettorali li daħħal sistema unika tat-taxxa fl-Unjoni Ewropea għad-detriment ta' Malta, il-Prim Ministru Joseph Muscat qed ikompli jwebbes rasu bl-appoġġ sħiħ lil Frans Timmermans għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea. Tantu hekk li Muscat stess qal li bħala Prim Ministru qed jappoġġja isem Timmermans fil-laqat tal-Kunsill tal-Ministri. Għaldaqstant minflok fisem Malta kollha, Muscat jidher li qed jitkellem biss fisem dak li jridu s-soċjalisti. Fit-tmim laqa mal-membri tal-Mjusek, il-Prim Ministru kien mistoqsim il-ġurnalisti dwar il-pożizzjoni tal-Gvern Malti u wieġeb li l-Gvern se jkun qed jappoġġja lil Timmermans fil-waqt li skontu il-Parlament Ewropew għandu jingħaqad wara din l-għażla. Dan wara li fl-istess laqa, il-Prim Ministru qal li l-għażla għandha tkun dwar il-viżjoni tal-persuna għal 5 snin li ġejjin. Madankollu sa minn qabel l-elezzjonijiet Ewropej tax-xahar li għadda, il-kandidat tas-Soċjalisti Ewropej beda jwiegħed fost l-oħrajn proposta dwar it-taxxa li tmur kontra pajjiżna. U kien ingħata l-appoġġ għal din il-proposta meta Muscat bħala mexxej Laburista għandna b'approvazzjoni lil Timmermans waqt il-mass meeting politiku quddiem Kastilja. Minnaħa l-oħra l-kandidat tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber qatt ma qabel ma din il-proposta b'appoġġ lejn pajjiżi bħal Malta li jintlaqtu ħażin mis-sistema unika tat-taxxa proposta mis-soċjalisti.